Waħda mill-akbar kumpaniji tal-manifattura f'Malta qed tinvesti fl-innovazzjoni biex tejjeruha d-domanda fis-suq għal karozzi elettriċi u roti li jaħdmu bl-elettriku, magħrufin bħala e-bikes. Waqt żjara li għamlet il-Ministru Mirjam Dalli għand il-kumpanija Methode Electronics li ilha taħdem u tespandi għal dawn l-aħħar 55 sena, ingħad li l-kumpanija se teleb ċertu sfidi tul il-pandemija grazzi għall-għajnuna tal-Gvern u l-Malta Enterprise. Din l-għajnuna sarfet f'espansjoni fil-kumpanija li diversifikat l-operat tagħha biex tkun tista' tilħaq mad-domanda tas-suq globali. Uffiċjali tal-kumpanija spjegaw il-pjanijiet futuri u qalu li d-diskussjoni dwarhom mal-Gvern Malti u l-Ministeru responsabbli se jissuktaw. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li triq li qabdet il-kumpanija Methode hija eżempju ieħor tal-investiment li għandhom jagħmlu kumpaniji bbażati f'Malta li jikbru u jinvestu f'teknoloġiji moderni u jagħtu opportunitajiet ta' xogħol aħjar lil ħaddiema tagħhom. U ma' dawn it-tip ta' kumpaniji li rridu nkomplu nipromuovu, li rridu nkomplu nejnu, kumpaniji li qegħdin iħarsu lejn l-innovazzjoni bħala l-punt ewlieni tagħhom, lejn id-diġitalizzazzjoni u anke s-sostenibilità. Din il-kumpanija tispeċjalizza fil-produzzjoni ta' prodotti bħal switches, kontrolli elettromekkaniċi u elettroniċi, sensors u switch devices għall-industrija tal-karozzi mad-dinja kollha. Fl-aħħar snin Methode kienet qed tiddiversifika f'setturi u oqsma ġodda li mistennija jikbru fil-futur qrib.